Lodwa tajba, illum it-3-28 ta' Settembru. Nilqakom għal Quddiesa ta' kuljum li minn din il-ġimgħa bdiet tixxandar fuq TVM bejn id-9:30 u l-10. Jiċċelebra din il-Quddiesa Dun Claude Portelli li ġie ordnat saċerdot 19-il sena ilu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal l-Missier u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Eżis nilqakom għal din l-Ewkaristija tagħna illum mill-ġdid b'dawn il-mezzi tax-xandir waqt li nwasslu anki l-imħabba ta' Alla permezz ta' din laqda tagħna flimkien spiritwalment. Nitolbu l-mulej fil-bidu ta' din l-Ewkaristija sabiex anki aħna narfu n-nuqqasijiet tagħna, narfu li aħna fraġli, dgħajfa, u l-koll għandna bżonn il-ħnina tiegħu, u għalhekk nitolbuh jaħfrilna l-ħtijiet kollha tagħna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħnina. Mulej ħniena. Int li ma tridx il-mowt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lil missier b'sagrifiċċju għal fidwa tagħna mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, Inti tagħtina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħenna lina. Xered dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu t-triq tal-wediet tiegħek u tagħtina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Qed jiġu popli u nies li jagħmlu fi bliet kbar, u n-nies ta' belt imorru għand dawk ta' belt oħra u jgħidulhom: Imxu, ejjew immorru għand il-mulej, nitolbu ħniena u nfittxu il-mulej tal-eżerċiti. Ngħid għalija sejjer jien ukoll. U kotra ta' popli u ġnus qawwija jiġu jfittxu il-mulej tal-eżerċiti f'Ġerusalemm u jitolbu l-ħniena tal-mulej. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċiti. F'dawk il-jiem 10 irġiel mill-ilsna kollha tal-ġnus jaqbdu ludi u jżommuh minn tarf il-libsa tiegħu u jgħidulu: Ħaniġu magħkom għaliex smajna li Alla magħkom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Alla u magħna, flimkien. Alla u magħna. Il-mulej bena l-Sion fuq l-għoljiet imqazza u jħobb il-bibien tagħha aktar mill-lamajjar kollha ta' Ġakob. O belt ta' Alla, ħwejjeġ sbieħ u jgħid fuqek. Flimkien, Alla u magħna. Not ir-Raħab u l-Babilonja ma' dawk li jarfuni. Araw, in-nies tal-Filistija, Tir u l-Etjopja, dawn twildu hemm. U għal Sion jingħad, il-kol il-wieħed u l-ieħor twildu fiha, u Alla l-għol innifsu iwettaqa f'posta. Flimkien, Alla u magħna. Jikteb il-mulej fil-ktieb tal-popli, dan twielet hemm,
u jannu huma u jisfnu daw kollha li jamru fik. Flimkien, Alla u Mana. Bin il-bniedem ġie biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Meta qorob għalih iż-żmien li fih kellu jittieħed mid-dinja, Ġesu brida sħiħa dar u telaq lejn Ġerusalemm. U bagħad xi messaġġiera qablu li huma sejrin daħlu f'raħal tas-Samarija biex iħejjulu fejn joqgħod. Iżda hemmhekk ma laqgħuhx billi hu kien sejjer Ġerusalemm. Meta raw dan, id-dixxipli Ġagbu u Ġwanni qalulu: Mulej, trid ngħidu li n-nar jinżel mis-sema u jeqridhom. Iżda hu dar fuqhom u ċanfarhom u marru f'raħal ieħor. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelju tal-lum jista' b'xi mod jew ieħor jinstema' ftit ambigwu jew nkella b'xi mod jew ieħor stramp anki din ir-reazzjoni tad-dixxipli ta' Ġesu u anke ta' Ġesu fih innifsu. Irdu nifhmu wkoll ir-realtà li s-Samaritani u l-Lut ovvjament ma kinux jinġibu. Narawha wkoll diversi siltiet oħrajn fl-Iskrittura li turina dan. U din ir-realtà għandna dan il-rifjut totali tal-Samaritani, ta' dan il-belt ta' Samarija li jilqgħu lil Ġesu. U l-ewwel reazzjoni ta' Ġagbu u Ġwanni hija dik li jibbatulhom xi kastik. Mentri ir-reazzjoni opposta ta' Ġesu li forsi tista' tinstema' ftit ukoll mhux tas-soltu li jduru jċanfar id-dixxipli tiegħu. Din is-silta hekk twassalna wkoll għal riflessjoni fuq ir-realtà tal-libertà li jagħtina Alla. Alla jagħti libertà lil bniedem biex jażel. Alla ħares ma kienx din il-libertà li tagħtina l-libertà li inħobbu, tagħtina l-libertà li anki nirrifjutaw l-imħabba fiha nnifisha. U Alla jagħti valur qawwi lil din il-libertà tal-bniedem. Fil-fatt, ir-reazzjoni ta' Ġesu għal fatt li n-nies ta' din il-belt ta' dan ir-raħal ma laqgħux kienet ċanfira lid-dixxipli tiegħu li rridu jibagħtu kastik fuqhom. Ma ċanfarx in-nies li rrifjutawh. Ġesu li jagħti wkoll din l-opportunità lilna biex nirriflettu wkoll fuq il-valur li aħna imsejħin biex verament inxandru u nwasslu l-aħbar it-tajba li nagħtu x-xhieda tagħha. Però ma nistgħux nikkostrinġu lin-nies bil-fors jemmnu, bniedem għandu din il-libertà li jaċċetta jew le l-aħbar it-tajba. Li huwa wkoll min-naħa tagħna importanti huwa li bix-xhieda tagħna narfu inwasslu din l-aħbar, li nagħmlu ħilitna kollha biex inwasslu anki l-imħabba ta' Alla. Mbagħad inħallu lill-bniedem fil-libertà tiegħu li jażel jew le din l-aħbar. Ġesu jimxi lil minn dan ir-raħal, ma jċanfarx in-nies. Dawwa rasu u jimxi lem. Bħalma għandna wkoll dak l-episodju tal-Żagħżugħani, meta Ġesu talbu biex ibih kull ma għandu għax kien qed jagħmel kollox tajjeb, dan telaq minn hemmhekk. Ġesu ma rrabjax miegħu imma urih x'għandu jagħmel mbagħad ħalla f'idejh. Għalhekk anki nitolbu l-mulej llum b'mod speċjali sabiex anki aħna
napprezzaw ewwel net il-valur u r-rigal tal-libertà li huwa tagħna. U fl-istess waqt anki narfu il-libertà ta' ħaddieħor li aħna imsejħin biex inwasslu l-aħbar nagħtu x-xhieda tagħha, però mbagħad inħallu dak li jkun fil-libertà sħiħa li jaċċetta jew le din l-aħbar ta' ferħ, din l-aħbar ta' tama, din l-aħbar ta' ħelsien fiha nnifisha li tħalli l-bniedem fl-aħħar mill-aħħar igawdi dak li il-mulej wiegħed lil dawk kollha li sejrin jimxu warajh. Tama u fiduċja fil-mulej Alla tagħna li tant iħobbna, ejjew nresqu qudiemu anki aħna it-talbit tagħna dalgħodu. Itolbu għall-Knisja, itolbu għall-Papa Franġisku, għall-isqfijiet tagħna, għas-saċerdoti u għall-lajċi kollha impenjati fil-Knisja sabiex jarfu jwasslu l-aħbar tal-Evanġelu ferħ u tama fil-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li lilhom hija wkoll ħanajdu hekk impoġġija din il-missjoni li jarfu jwasslu l-aħbar it-tajba. Il-katekisti tagħna li erġajna wkoll nibdew is-sena kateketika, għall-għalliema kollha tagħna sabiex jarfu jwasslu bil-ferħ l-aħbar tal-Vanġelu lit-tfal tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li għaddejjin mumenti diffiċli fil-ħajja tagħhom, għal dawk li għaddejjin minn problemi fil-familji, għal dawk li għaddejjin minn disgwit forsi fir-relazzjonijiet tagħhom, għal dawk li qegħdin ibatu fi skiet sabiex il-mulej mhux biss jakkumpanjahom f'dan il-mument, imma wkoll jipprovdilhom nies li jistgħu jkunu ta' għajnuna għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu wkoll għat-tfal kollha li f'dawn il-ġranet reġgħu bdew is-sena skolastika tagħhom. Sabiex mhux biss ikun mument ta' esperjenza pożittiva għalihom, imma jkun ukoll żmien li fih huma jikbru fl-umanità u anki fl-ispiritwalità tagħhom biex miċ-ċokon tagħhom jarfu jkunu huma wkoll strument tal-imħabba ta' Alla lejn ħuthom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fis-skiet ta' qalbna ejjew nresqu issa qudiem il-mulej aħna wkoll l-intenzjonijiet personali tagħna. U nwasslu dawn it-talbiet tagħna bl-interċessjoni tal-Om tagħna Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mutimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu
għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla ħanin, għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna il-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq ta' sow mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtajja tal-anġli ferħ kbir intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art memlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli ta' smewwiet. Quddies tas-sow int mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tali dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġa' rat il-ħajr, tali dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xeret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispiritu Santu jaqgħadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ena lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew sandawru ħarsitna lejn Alla l-Missier u bil-kliem li għallimna ibnu Ġesu ejjew nitolbu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem idnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għen u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Inoffru sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan huwa Ġesu il-ħaruf tal-Alla, dan huwa Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinjien aħna llum istiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk Mulej id-dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-dbatijietu aħna u nxandru il-mowt tiegħu, hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-mulej ma'kom u miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem ix-xandira tal-Quddiesa fuq TVM. It-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Liben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jqaf magħna, glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina jrid ikun il-bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Ta' Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tittint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu jitwiet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tieni misterju ta' tbatija, ta' Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tittinki fis-sema jekk hawn fl-art. Ħabżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu jitwiet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw bit-tielet misterju minn ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xokk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tittinki fis-sema jekk fl-art. Ħabżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja għal-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twiet għalina li tkun briedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Raba misterju ta' tbatija ta' Sidna Ġesu Kristu kien immobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikun li titjien kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Alla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja għal-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twiet għalina li tkun briedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna ħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek.
ħames misteru minn ta' tbatija. Ta' Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek ikun jitjien kif fis-semek da fl-art. ħabsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna Ġesu li twieled għalina u tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna tnubietna ħlisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlowa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teba. Lilek li tniedu aħna li nibku norfu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, u Verġni Marija. Amen. L-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek, ikun tittind kif is-sema hekk da fl-art. Ħabsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marja Malla tlab għalina mit-tinbin, issa u fis-sigħa tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għal-erwieħ tal-purgatorju għatihom mulej l-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddililhom jixtrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja.
Hen għalina. Spiritu Qaddis Alla. Hen għalina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Hen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kowba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina Qaddisa Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristo. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerow fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe,
Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bleeda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb Quddiesa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakolata Konċizzjoni tagħha. Imbirek il-kluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġil qaddisin kollha tiegħu.